Gvern Laburista ġdid se jaħdem favur soċjetà li tkun aktar sportiva u aktar b'saħħitha. F'attività taħt it-tinda f'Santa Venera, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar 3 proposti ġodda għal dan il-għan. Dan hekk kif se jitnieda programm ġdid tal-screening tal-BMI fl-iskejjel bil-għan li titnaqqas l-obeżità fost it-tfal u dan se jwassal biex dawk il-każijiet jiġu identifikati minn ta' eta żgħira. Ġi spjegat li permezz ta' dan il-programm tfal li jkunu f'riskju ta' obeżità se jiġu riferuti għand professjonist flimkien ma' ġenituri tagħhom biex jitfassal programm speċjalizzat li inkludi dieta bilanċjata u programm ta' attività fiżika adattat. Proposta oħra li tissaħħaħ l-għajnuna lill-familji biex aktar tfal jipparteċipaw f'attivitajiet ekstrakurrikulari, ir-refużjoni tat-taxxa għal ġenituri li jibatu lil uliedhom għal attivitajiet sportivi, artistiċi u kulturali se tiżdied €100 biex tilħaq massimu ta' €400 fis-sena. Hemm dik l-iskema l-oħra li konna ħabbarna żmien ilu fejn ikun hemm rifużjoni tat-taxxa ta' €300 Iva. għal min imur attività ekstrakurrikulari. Għallu li ma' din għaliex ma tiġix imwessa iżjed. U jien meta n-nies għandhom raġun, nagħtihomlhom u nwieġeb billi nagħtihom sodisfazzjon. U allura dik ir-rifużjoni tat-taxxa minn 3 sentellawha għal €400 Tajjeb. u sew wessawha biex tinkludi attivitajiet ekstrakurrikulari u attivitajiet sportivi wkoll, u attivitajiet ta' arti u ta' kultura wkoll. Din ir-rifużjoni se tiġi estiża wkoll biex tinkludi aktar attivitajiet sportivi fosthom dawk offruti minn akkademji tal-futbol u disċiplini oħra bħal hybrid training bilan li jiżdied l-aċċess u l-parċipazzjoni ta' tfal fl-isport. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll titjib fl-għajnuna għall atleti professjonali li rappreżentaw lil pajjiżna barra minn xtutna. Dawn mhux se jibqgħu jagħmlu użu mill-lif personali biex jikkompetu, hekk kif l-sports leave għal dawk li jaħdmu fis-settur privat se jitlaq għal 10 ijiem meta jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet organizzati minn federazzjonijiet Ewropej jew dinija. Immissa li qegħdin naraw għal dak li jaħdmu fis-settur privat u allura fejn hemmhekk se nkunu qegħdin nintroduċu 10 ijiem ta' sport leave Josef. għal dak li jipparteċipaw f'kompetizzjonijiet internazzjonali fuq livell organizzattiv ta' Assoċjazzjoni Ewropea jew dinjija biex nibqgħu hemmhekk ukoll nippromuovu l-attività sportiva tal-high level. Hawnhekk Dr. Abela tkellem dwar l-importanza attività fiżika flimkien mas-saħħa mentali u semma kif Gvern Laburista ġdid se jibni sptar iddedikat għal dan ħdejn l-isptar Mater Dei. Il-Prim Ministru fakkar fil-proposta li ħabbar tnejn filgħodu dik li ngħata il-bonus ta' €1000 fis-sena lil ħaddiema kollha full-time. Hawnhekk sostna li dawn se jingħataw lis self-employed dawk singoli u mhux se jkunu ntaxxati. Usa mit-taxxa kompletament. Saqsewni ma' self-employed se jkunu qed jirċevuhom, da żgur li se tkunu qegħdin tirċevuhom. Saqsewni singles jekk hux se jkunu qed jirċevuhom, da żgur li se tkunu qed tirċevuhom għax intom ħaddiema wkoll li bil-bżulija tagħkom dan il-pajjiż qed jibqa' jaħrab il-qudiem u għandu l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Grazzi għalikom.